Stigma oħra, mela, l-istigma huwa neħħa jkoll indur fuq Maja, fama, kamera Grace. Grace. Nara ma Maja. Ġieli smajtu huwa di dik bjonda. Kem ġieli għalu, ġieli għalu. Llum għalu. Jom mer, dejjem. Jow, jow mux. Dejjem fer. Dejjem fer. Umbat isni minn ta' 56 bat intiħna la zeba. Għax kien soltent peper. Kien zbakon. Kelmu fuq għadi, kukol. Xalu lek l-lum? Għannik xef kollega tijaj xalt l-lum, ma mil tfawl, għax vera namel, namel, nome, biex nkola sa' ma jfessiex li għax bjonda. Għak li zbuħna għax għarek iswet, taċ għatta mermis. Smajta li tajdi. Kif tħossok? Vera d-dejja, li taċ kullħagġa li namel għax bjonda. U ma jgħi. Għax bjonda. Jistajkun li għankin timbat, jistajkun li kull darba. Ġifri ma nafx, da kullħat jgħi ċuċraħti, kullħat jgħamel, imma kieku jgħena bjont, كل ضربة اللي نعمل شو شاده فورس نبدا يستا يكون لي عجب انت اللي تدي لك من مش لا هاي تشي لك ينف دكاره ترو مني نحب نازا شفتيت ميري مونرو تعرفوا مني حلوة حلوة يوندا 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 اسا حفنا ايرول اللي كانت تعمل كانت بيمبو تاو الولي يا مونرو تعرف كيف وورا سكوبين اللي كان لا انك هيا دا شيء فيش تمو هاي زي ابارنتمنت كينت بندا وكلي دولهم بوكويم كينت قوب تقرا هافنا اللي هافنا من الناس هات ما استنى لي بيرسونا بخال ميل مونرو في الفات في الليبرالية تاعها Kella l-fita mara imma li tkun intelligenti u hekk kważi ġifieri tista' tkun ħelwa, imma wara ftit tibda l-intelligenza wkoll tsir importanti. Le fajnek, mhux hekk? Ekku, ġi naf Cindy Crawford, tiftakru Cindy Crawford. Din modella ħelwa dik kienet tistudja chemical engineering. Smajna biha din? Le, ma dan. Jiena Alicia Keys, Alicia Keys. Mela dik ta' 16-il sena kienet gratwata u kella IQ ta' 154. 154. Jasra, jiena 157. Naqblu għadżuġin. X'taħsbu dwar li għattilkom ta' daw l-artisti? Li jissemmu fuq ħafna fejt kemmu ma bravi, kemmu, ma fuq dak il-parti intellettuali, fuq jizemmu x'daqsek li jissemmu. Lek ma tiġ tiġġudika. Eżatt. Il-ktib mill-qosh. Rajta ħejt, għatna. Għajdina naqra perla, perla. Ma tiġ tiġġudika l-ktib mill-qosh. Għatma smajta bil-Malti. Vera li qed ngħidu, però għenti kom eżempju ieħor sewwa. U ħafna drabi l-edi jienix biha. Ħafna drabi inkun maħbib nisa meta ssir dil-biċċa xogħol. Mela kun hemm l-awards eżempju tal-films jew jien nafta xi ħaġa oħra u kun hemm dan nisa li jkunu ħelwin. Kunu iktar nisa bravi fil-qasam tagħhom. Qasam tagħhom, ġifieri daw ikunu għamlu film ċelebri tajjeb, ġifieri qed jingħataw l-awards tal-li mid-dinja kollha kienu l-aħjar. Fuq xiex jitkellmu n-nisa, fuq x'kienet liebsa, x'makeup kellha, kemm x'kienet Selena Gomez, hekk daw l-affarijiet li flok jitkellmu kemm huma kapaċi. Jew kemm brava, jew insibu. Il-tentuxa. Insibu ġbi, għanki ti tamela. Le, jien ma tamela. Ekkat l-insibu. Aja. Nisa. Kommenta. Memx, memx xitej, tiva, namlu għaw. Dik il-verita. Għalix imma. U kull mara tamela. Imma ma tasix meta tamela. Kellem għalik, ma jgħi. Minar ma trit. L-ewwel ħaġa li tiġik f'moħħok jekk taraqa libsa sabiħ Diana tgħid kemm libsa sabiħ. Imma bel ma x'filmamlet. Ma stenna ftit, ma narax Dikax xxienet u nejt. Ma doffi kem xxienet. Uwejja. Ġifri ma tajċ kem xxienet. Biss. Ma f'qalbek, f'qalbek. Kifet l-ewel inti? Il-qoxret tara. Issa, inti tafa xiex xxienet, forsi għaddeja minn parim. Mela jem mux ħatiġini ġo moħħi di. Xie pinno li. Jinti ġini ġo moħħi li xxienet ħabba l-pinno u li dam, ma xintara. Ma l-ewel ħatajt xienet f'qalbek. Ħanejd, l-ek aħna l-ewel. Anka fuq affarijietu. Mux qed niġġudika. Mux qed niġġudika. U kemm hekk, u kemm hekk. U ħatma jara tiegħu xi kultant. Le, imma kummenti hekk li ridek tifhem Maja. Eżempju jien noħduha fuq il-politiċi tajjeb in-nisa speċjalment. Jiena speċjalment dan nies li ma tantx huma mitla tal-politika, malli jaraw jien naf għandna l-lajbierek għandna fil-Parlament għandna tliet erba' nisa li vera ħelwin tajjeb.
flok jgħidu isma dik ministru tajjeb ta' jew dik għamlet affarijiet tajbin, għamlet affarijiet żien, rajta x'inhi libsa dik li anke fil-parlament rara kemm il-pulit, ra xara kemm irranġata. Jew bil-maqlub, iktar bil-maqlub ngħidu mhux kemm il-pulit ukoll, kemm l-psikra ukoll. Eżatt, mela flok flok għalija dawk it-tip ta' kummenti ma nafx kif tħossukom. Il-fatt li inti bħala mara m'intix qed tinnota l-ewwel kemm brava bħala ministru, imma qed mur għall-libsa wara xara. Ma taħsbux qed tonqsu bir-rispett bejnietkom in-nisa ġifieri? Stenna naqra. Le fl-istess ħin ukoll, ħa ngħidlek għaliex għax jekk eżempju jien il-bit sabiħ u għamil ċari u għamil tefert biex mort nippreżenta x'imkien. Ċans. Imma vice versa, ġifieri l-ewwel ħaġa li ħanara l-lajn hija l-ewwel ħaġa li se tara. Ma jista' jkun qiegħda fil-parlament titkellem. Imma ma jfissirx li minix brava, ġifieri taħseb li dak il-persuna li qal kemm libsa sabiħ u dan ma jafx li brava, mela ma jafx ma di. Ħwejjeġ hija xi ħaġa li tbiddilhom kuljum, l-ewwel ħaġa ħadd innoqgħod. Jgħid Alexander huwa li ħafna drabi ma ngħidux fil-verità kemm hi brava. Jew ma jissemmix kemm għandha kemm għamlet kemm għamlet parti tajba kemm kellha karattru kbir. Jien ngħidu nieħdu l-Eurovision tajjeb il-festival. Il-Lostrina jitkellmu fuq kollox. Mbagħad wara forsi tisma' ħa ma kantanta tajba ta' kienet l-aħħar ħaġa, fimt? Isma' bħal naqbżu fuq xi ħaġa oħra, forsi tkellimna fuq eżempju l-ħxuna, dik hija xi ħaġa daqsxejn iktar sensittiva. Ma kemm kellna nitkellmu fuq is-suf. Mamma mia. Illum il-ġurnata nisa qed jgħidu li ħadd m'għandu jitfalhom jien naf moħħhom illi għax mara biex tkun mara sabiħa trid teħissuf. Għalhekk ħażin ħafna tispiċċa bla xogħol. Imma taħsbu li aċċettabbli li mara jkollha il-mustaċċi? Le. Illi mara jkollha s-suf saqajja partijiet tagħha x'taħsbu dwar. Illum il-ġurnata anke raġel sar kważi għaxar. Veru. Kollox. Ma tkellmux fuq nhar il-ġir, rajt se ma jtlux fiha. Eh, ġifieri intu qed tgħidu li jekk tiltaqgħu ma' mara. Mamma mia. Għaliex x'għandha? Nibgħatha tagħmel il-laser jien. Ifhem m'għandha xejn għalija għal ħebi. Imma jiena niddiskuta ruħi jekk nara hekk. Lilla, manda xej, ma jek nara niddiskuta ruħi. Għanda. Statement kbir. Għalija, għanda, għalija jekk tieħu pjaċir. Ta' fuq kemm iżommart. Allora, mhux iżomm, mhux vera li iżomm. Mela, iżomm, għax qed taf feċa hawnhekk sewwa mela alla ħal hekk. Għax bjonda. Is-suf għandu rwol bħal m'għandhom affarijiet. Għal imnieħlek eżempju. Is-suf tajjeb għax ma timrax. Imnieħlek biss, anke taħt idejk kull imkien għandu rwol is-suf. Eżatt. Bir-rieħa li tagħmel imma tagħmel. Il-ħaġa mhux naturali hija li tqaxru, mhix li tħalli hemm. L-soċjetà morna li hemm illum il-ġurnata laqqas biss nikkonsidraw li tkun bla suf, ovvjament li trend qed inbidel, jista' jkun taf kif? Ġifieri dawn huma illum il-ġurnata iktar nisa anke nisa famużi fuq ir-red carpet qed jagħmluha din il-biċċa tax-xogħol. Mela qatt moħħ tarawni biss. Hija stigma, hija stigma. Ġifieri darba oħra qed nerġgħu ngħidu isma' li mara tħalli s-suf hija stigma. Iva. Ara, ma tistax issir. Mamma mi, il-best lipsam, bowlu, eħi. Le, ġifiri, suf out of the question għalli. Għannisa, ma jaddix, għalek għatlek teqlib xissu ġebbi kontra xaqsni. Semmejta, semmejta inti. Inti jatta 57 bit nati la għaxari għax kien salt and pepper. Illum hija trend anka fizzar illi jekk ikollhom erba' xarit salt and pepper anka n-nisa. Jogħġobni. Ħalluħ. Taħsbu dwar ix-xar abjad. Jogħġobni. Mara. Skont kif ikun, ġieli, jien kemm il-darba taraħx saġili għamiltu l-kulur sort and pepper bil-grisi su bl-abjad. Ma kaj ħallu r-roots għedin. Leġi firri, aħna qed ngħidu li bdej ħroġlok ix-xar abjad minnaw. U jħalluħ, għax hija. Aw min ix-xar. Ma jiena kif toħroġ li waħda bajda. Mle, jien mhux hekk, jekk titħalli kollu abjad qatt ma tkun żbaħtu ħallejtu kollu abjad hekk ma jdejjaqniex. Ma tiġix tgħidli kollok xarek iswed huwa abjad. Aw min qed iħalli hekk. Tiġi. Ma hija stigma mela wkoll. Li ħadd ma jistgħux in-nisa. Hija stigma hija li żomma mhijiex stigma. Le, ma żomm, żomm waħda, żomma. Ma irridu nkunu fair, tajjeb. Mela, żgur illi tisbuħ xarek mhijiex proċess naturali. Naqblu żemm. Iwa sa imma Wara, le, mux għax fiq. L-ewwel titqabbel fuq għadin. Naqbel mija, kif? Tajjeb. Mela, minn hemm l-hemm
l-ħaffariet l-oħra li ħanajdu aħna u għax qed nippretendu li ħadduħor jam. Eżatt, ġifieri mhux xi ħaġa, ġifieri kieku kemm. Mhix in-natura. Bħall-istess ħaġa bħas-suf, ġifieri ma hemm xejn, ġifieri mara tista' tkun nadifa jkollha s-suf. Mhux mara maħmuġa xi kollha. Eżatt, tagħmel hi fuqi ma rridux. Ma inti mhux fuqek biss ma tridux, jien qed nistaqsikom meta qed ngħidu stigma biex nifhmu l-kelma, jekk tidħol waħda bir-rut taw, inti ħaddur fuq il-ħabiba tgħidilha radija għas tista'. Mela era kieku waħtok tiddeċiedi li tħalli l-mustaċċi u suf ta' saqajja. Nagħmel, naqgħu sing fil-ħaxija. Ħiwla. Tax tagħmel. Isma' ma nagħmilx hekk għax bdejt tgħidha x'mhux fair u mhux fair. Raġel li ma jżommix, eżempju, ħalli xi qoffa xahar. U koll ideja, niġbri mhux għax. Mhix fair. Lilek ma jfissirx ideja li kulħadd laqas. Iwa, ma sabiħ li tidher sew fil-ħajja, tibqa' tħossok tajjeb li tidher sew. Ma inti qed tgħid li ma jħossux tajjeb, inti qed tgħid li għax ikollok ruta u ma jħossokx tajjeb hekk qed ngħidu. Ma tidher traskura. Mhux ħażin. Mhux ħażin, kera ġuħ. Imma li taħżur il-midja tiffettwa ħafna minn dak illi naħsbu li hu standard u li hu is-sabiħ. Hija taħwa. Ġifieri anke. Li tħallissu f'estrem. Li bil-fors tidher perfetta u pulita u sexy estremi. Mara naturali sabiħa. U mela mis sabiħa. Mela hija ħanna ħu l-makeup għal Ejja. Ejja. Waddab. Eżatt, sib, nitelaw li ġi xponu. Ħanaraw kom naqra, ħanaraw kom naqra. Ejja, tuni ċan. Up. ħanaraw naqra. Ido. Isma, xorta ħelwejn ta. Ekku. Xorta ħelwejn. Istantu għom ċabċipa, ejja. Bravi.